45 għaqda mhux governattiva ingħataw fondi biex jinstallaw ammont ta' pannelli fotovoltajiċi. B'kollox se jkunu installati mal-elfejn pannella b'investiment ta' madwar nofs miljun euro. Kull għaqda se tkun tista' tinstalla 12 jew 24 pannella. Fost l-għaqdiet mhux governattivi li se jkunu mejjuna b'din l-iskema hemm każini tal-banda, għaqdiet filantropiċi u għaqdiet ekleżjastiċi. Lorry Saliba mill-Victoria Scout Group saħa kif kieku mhux għal din l-għajnuna, żgur li għaqdiet bħal dik li jimmilita fiha ma kinux ikunu jistgħu jidħlu għal proġetti bħal dawn. L-NGOs li ddependu mill-għajnuna tal-pubbliku, aħna bħala l-Scouts iktar u iktar ma tantx ikollna fondi, jridu naħdmu għalihom u mhux daqshekk faċli, allura b'dawn b'din l-għajnuna li ser tkun f'pannelli, li jsiru pannelli, żgur li ħatejn aħna jkollna konsum kbir peress li għandna kwartieri kbar ħafna u hemm ħafna dawl fih, allura żgur li ħanifrankaw. Il-Ministru Michael Farrugia spjega kif permezz ta' inizjattivi bħal dawn pajjiżna se jilħaq il-miri tal-2020. Mal-negozju, mal-industrija privata, bħala gvern, bħala korporazzjonijiet u anka is-settur tal-għaqdiet mhux governattivi huwa importanti li naħdmu flimkien ħalli pajjiżna jkun qed jilħaq it-targets tal-enerġija rinnovabbli. Infakkar illi sal-aħħar ta' din is-sena nirlaħqu 10% tal-ġenerazzjoni tal-elettriku minn enerġija rinnovabbli. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima spjega kif lilin mill-impatt pożittiv ambjentali din l-iskema qed tgħin b'mod tanġibbli lil bosta NGOs. Illum qed naraw għexieren ta' għaqdiet mhux governattivi li qed jibbenefikaw minn somma komplessiva ta' madwar nofs miljun euro. Allura dan ifisser illi għandek l-għaqdiet li qegħdin jibbenefikaw minn enerġija aktar nadifa, però fuq kollox ukoll qegħdin jaraw li jkollhom aktar flus illi jibqgħu fis-settur tagħhom.